Il-konferenza li mort f'Diċembru kienet COP24 u kienet l-24 edizzjoni ta' konferenza fuq il-bidla fil-klima li organizzawa il-ġnus Magħquda, il-United Nations. U s-sena li mortina, s-sena oħra, kienet organizzata f'Katowice f'Poland. L-għan ta' din il-konferenza kien biex jisaħħu u jieħdu deċiżjonijiet biex jimplementaw dak li sar f'COP21 f'Pariġi, li kienet bażikament biex jillimitaw iż-żieda fis-sħana globali għal 6 gradi Celsius u idealment 1.5 gradi Celsius sal-aħħar ta' dan is-seklu. Matul il-ġimgħa li kont hemmhekk iddeċidejt li nirrapporta fuq is-saħħa kif tiġi effettwata u kif taffettwa l-bidla fil-klima u l-ambjent. Fost l-affarijiet tallimna li kull kilogramma ta' ċanga fil-production chain tagħha tipproduċi bejn 16 u 30 kilogramma ta' carbon dioxide kull kilogramma ta' laħam. Imbagħad il-laħam irid isir u kull ikla msajra tipproduċi bejn ieħor 800 gramma ta' carbon dioxide. Mela ara kemm inkomplu nżidu meta nikkonsidraw l-ammont ta' ikel li naħlu, l-ammont ta' ikel meta mmorru take away u nħalluh fil-kaxxa. Sar studju li jurina li bejn 36 skola, 23,000 tifel u tifla jekk jagħmlu għażla waħda biss fil-ġimgħa li l-ikel tagħhom ikun plant-based bħal pereżempju aġin b'salsa ta' dam mingħajr laħam jew xi reb bil-ħaxix, bejniethom it-tfal jiffrankaw fuq 1,000,000 kilogramma ta' carbon dioxide fl-arja. Daw l-impatt li da tfal jista' jkollhom bikla waħda biss fil-ġimgħa, f'bidla bikla waħda biss. Tallimna wkoll affarijiet bħal għal xi għandi nuża reusable bottle. Il-reusable bottle tiegħi ilu għandi issa isu 250 ġurnata għax ħadd minn dik il-konferenza. 250 ġurnata kieku xrobt 10 litri kuljum. Mela frankajt 250 fliexkun litru kbir tal-plastik kuljum, jew 1000 fliexkun żejt tal-plastik kuljum. 10 litri xorta rrid nixrobhom minflok, nuża dan u nimlih. Tallimt ukoll kull fejn imur inġor basket ta' drab. Ma nistax ngħid meta ħanġi bżonn nixtri xi ħaġa, meta nkun barra dak ikun dejjem miegħi biex meta joffru l-plastik dejjem nirrifjutah. Fuq l-użu tal-plastik ukoll jien assolutament ma nużax disposables għax ma tagħmilx sens li l-effort li titfa' biex inti xtrajtu il-production chain kollha biex jiġi produce dak l-ammont ta' plastik kilt fuqu ġiex minuti għaddittek l-ikra u armejtu. Meta stajt taqbad platt, kilt fuqu, ħsiltu u ġej poġġejtu postu. U in the long run, il-platt ħajbqalek hemmhekk, menti platt tal-plastik mhux ħajbqalek hemmhekk. Huma bidliet mhumiex kbar, huma bidliet li ħajwaslulna ħajwaslu l-ġenerazzjoni tal-futur fejn irridu f'dinja aħjar għal saħħa aħjar.